Quddim il-rizultati pozittivi li kise pajizna fl jiem mod partikolari brabta mal qasam ekonomiku, il-Partit Nazjonalista li b'ajkun negativ. L-istess bħal ma kien fl-axħar ġimat me tal-viċi kap tal-Partit Nazjonalista Mario De Marco għal fistqarrija li tkabbir ekonomiku bla preġident li t-jesperienza pajizna muwix sostenibli u li jem sinjali li dan kien sejbatti. Madon kollu me taffaċi għabdaw l aħħar rizultati pozittivi da Marko għalinna l-iftem na ħazina. li Kien il-kap tal-Partit Nazjonalista li għaber l aħħar elezzjoni tant sostna li pajizna sejkuni titlo bailout war ftitxura ta' gvern laburista. Al-kontrarju l-lum rrata ta' tkabbir ekonomiku f'pajizna hija fost laqwa fl unjoni Ewropea. Minkejja dan, Mario De Marko ba' għajwissi dwar il-bailout il bejlawt out, għanirġan għajlek l il-gvern di aħna, demu s-sejna biex nuqodu attenti. Nasa bridu nuqodu attenti. Meta mafusa għaktar dwar dan u dikjarazzjonijiet min tiegħu il-viċi kap nazjonalista għazel li biddel il-sujġed. Ma nix li biex naseb bridu da kli għajt il-Europarometer, li Għafsa fil-pagi. Għafsa fil-pagi. Għafsa fil-pagi. Għafsa